b'investiment ta' 2 miljun u nofs euro infrastruttura Malta l-SD-tieni fażi tal-proġett tal-Junction il-ġdid bejn Highridge u Pembroke. Dan biex jonqos ir-riskju ta' inċidenti magħrufa li jseħħu tul waħda mir-rotot prinċipali fis-sistema tat-toroq fil-pajjiż li tinkludi Triq il-Kosta u Triq Sant'Andrija. L-Aġenzija lesti l-bini mill-ġid ta' parti minn Triq Sant'Andrija bejn is-Swieqi u Pembroke biex din issa sareb 2 korsijiet fuq kull naħa. Dan il-proġett kien jinkludi wkoll il-bini mill-ġid ta' bankina tul Triq Sir Adrian Dingley biex ħolqot passaġġ aktar sigur lejn l-iskola sekondarja ta' Pembroke, parti mill-Kulleġġ ta' Santa Clara u faċilitajiet oħra sportivi li hemm biswied din it-triq. Il-perit Corinne Demek spiegat li din it-triq saru la barrikati ġodda bejn il-korsiji opposti biex tneħħa ċertu periklu. It-triq ġiet iddiżinja ta' b'tali mod li issa tinkludi żewġ korsiji fuq kull naħa, barra minn hekk żdidula wkoll barrikati ċentrali biex inkomplu nevitaw il-qsim ta' vetturi minn fuq naħa l-oħra. Il-perit spiegat li issa l-vetturi jridu jduru ma' roundabout li tinsab salib it-toroq bejn Triq Sant'Andrija u għatta toroq f'Pembroke u f'Highridge is-Swieqi. Hija saħqet li permezz ta' din ir-roundabout ġiet imtejba wkoll l-aċċess għall-iskejjel u ż-żoni residenzjali li hemm f'dawn l-inħawi. Il-karozzi jista' jridu jibdew iduru ma' roundabout il-ġdida li tlestiet fl-ewwel fażi ta' dan il-proġett li ġiet mibnija fil-salib it-toroq bejn is-Swieqi u Pembroke. U b'hekk aġevolajna l-aċċessibilità wkoll ta' skejjel.